Il-budget tal-2026 fisser titjib ferm qawwi għal-familji kollha f'pajjiżna. Dan ħareġ ċar minn analiżi li għamlet il-Gazzetta Kulħadd ma' 4 kopji differenti dwar kif se jkunu qed jibbenefikaw mill-budget għas-sena li ġejja. Giorgio Marija, koppja anzjana, se tara titjib fil-pensjoni ta' 10 euro fil-ġimgħa, filwaqt li Marija se tgawdi minn żieda fil-bonus addizzjonali għall-għoli tal-ħajja ta' 58 euro. It-tnejn se jgawdu wkoll minn żieda ta' 75 euro fis-sena fl-lotja tal-anzjani u peress li George ser jagħlaq 80 sena, lotja se tiżdiedlu b'100 euro oħra. B'riżultat tat-titjib tal-allowance supplementari ser jiżdiedu b'106 euro u bejnietom ser jirċievu 350 euro oħra. Se jieħdu 519 euro f'kola addizzjonali. Il-kulħadd ġabet eżempju ta' koppja anzjana oħra, Mario u Josephine, fejn permezz ta' dan il-budget Mario ser jieħu żieda ta' 520 euro fil-pensjoni, kif ukoll ser ikollu titjib ieħor b'riżultat tal-aġġustament fil-pensjoni minħabba l-inġustizzja ma' dawk li twildu qabel l-1962. Josephine ser tiżdied b'50 euro flotja li titħallas lil dawk li ma jikkwalifikawx għal pensjoni. Ser ikunu eliġibbli wkoll għal ħlas ta' 500 euro bħala parti mill-mekkaniżmu għall-għoli tal-ħajja. B'kollox din il-koppja ser ikollha dħul addizzjonali mill-benefiċċji soċjali ta' 2019 euro. Sa dan it-tant Marco Rizien huma koppja żagħżugħa li l-Gazzetta Kulħadd spjegant kif it-tnejn li huma għandhom paga minima b'żewġ titfal. Minkejja dan mill-budget 2026 idħul mill-impjieg ser jiżdied b'797 euro bħala riżultat ta' żieda fil-paga għall-għoli tal-ħajja u żieda addizzjonali fil-paga minima. Mit-titjib fl-allowance ta' tfal huma ser igawdu minn żieda ta' 834 euro u ser jieħdu żieda oħra ta' 150 euro fir-rata tal-in-work benefit. Mill-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja ser jieħdu 1453 euro. Għalhekk jidħul globali tagħhom miż-żidiet li jkunu intitolati għalihom ser ikun ta' 3234 euro. L-aħħar eżempju li ġabet il-kulħadd hija ta' John u Lucy, koppja middle class b'żewġ titfal, wieħed fi skola privata u l-ieħor is-sixth form. Il-budget ser ikun qed jara li din il-koppja barra żieda tal-kola ser gawdi minn għotja ġdida ta' 500 euro l-istudenti fl-aħħar sentejn tas-sekondarja. It-tifel tagħhom ser jieħu żieda ta' 15% fl-istipendju u bl-introduzzjoni tal-parent rate ġdida ser jifrankaw 2175 euro kull wieħed. B'kollox ser imorru minn fuq b'5505 euro fis-sena.